Qabel marqat, ftakart. Il-tifel għandu tifla. Ħejli żgħira. Għat il-tifla mux ħangawdija. Din hija l-istorja ta' Michael Brown, ta' età relattivament żgħira ħadd xi ħaġa irregolari fit-testikoli tiegħu li riżulta li kien tumur. Għalilna kif l-ewwel mistoqsija li staqsa kienet jekk hux se jgħix. Minkejja li saritlu operazzjoni li kienet suċċess, wara ftit xhur qalulu li jrid jingħata l-kimoterapija. Kellu jingħata wkoll it-tieni kors ta' kimoterapija. Inti tkisseru, għax inti dak iż-żmien kien reġa' bada jitlaqlek ix-xahar u mbagħad ma' żmien terġa' tibda mill-bidu. Tibda mill-bidu. Ħajtek tibda mill-bidu. Michael saritlu wkoll operazzjoni barra minn Malta fejn dam xahar l-Ingilterra. Għalilna li f'dan iż-żmien Puttinu kien ta' sosten kbir għalih minkejja li qabel ma daħal għall-operazzjoni il-professjonisti bdew jgħidulu li jistgħu jiġru ħafna affarijiet waqt il-proċess. Jien tlaqta rasi u ma dalqu rasu. U niftakar inti għamilt 8 sigħat dik l-operazzjoni. Stqarmana kif it-tabib qallu issejx ħajtek intfiqt, iżda sena u nofs wara kollox reġa' nbidel. Għatlu għammel problemi, jewx. Niftakar għallu għajja, għalli għana mux dejjem solvejna bl-affarijiet. Niftakar mort. Għalli għandek tumur mal-kilwa. Jirrakkonta kif għal darbohra kellu jmur barra minn xtutna fejn qalulu li hemm ċans li jitlef il-kilwa. Jistqar li l-emozzjoni jiġrew bih, tant li beda anki jikkontempla li ħassar l-operazzjoni u jħalli il-perkors tan-natura jaħdem. L-unika motivazzjoni tiegħu kienet li jibqa' jgawdi n-neputija, Hailey, li għalih tiswa daqs id-dawl tajneh. Minkejja kontemplazzjonijiet li kellu, l-operazzjoni kienet suċċess u l-kilwa ma ntilfitx, għal darbohra ingħata akkomodazzjoni minn Puttinu. Meta kellhom jaslu lura Malta u jagħtu sorpriża lil binhom, martu soffriet minn żewġ puplesiji. Minkejja li t-tumur tneħħa fil-maġġoranza tiegħu, id-dem xorta waħda għadu jkun irregolari, tant illi ntbatulu kampjuni tat-tumur barra minn Malta u qed jistenna xi riżultati. Filwaqt li appella għad-donazzjonijiet, għalilna xi jfisser għalih Puttinu. Sat intri 4,000 fix-xahar. Da mhux qegħdin ngħidu internet, daw l-affarijiet u dwaw l-wilma. 4,000 biex tikriflett. Bil-Londra 8,000 fix-xahar. Kif tista' tiffordihom dawn? Dan nies m'hemmx, dawn nies mibgħutin minn Alla dawn.